L-akkużat temmen li ma kienx hemm alternattiva għal dak li għamel. Kien dan il-kliem tal-konsulent psikjatra Joe Kassar kif matul il-jum tal-erba kompla l-ġurien ta' Kevin Mikallef li jinsab mixli li f'Lulju tal-2018 qatel l-ommu Antonja Mikallef u l-tsitu Marija Carmel Fenek. Il-psikjatra xiet li kien imqabbad bħal espert tal-qorti biex jeżamina lill-akkużat. Qal li meta eżaminaħ ikkonkluda li kienet isofri minn diżordni psikotika. Qal ukoll li Mikallef m'għandux għarfien ta' dak li jagħmel minħabba l-kondizzjoni tiegħu il-Huntington disease li taffettwa n-nervituri kollha u li jista' jkollok kull forma ta' mart mentali minħabba fiha. Fil-kontro eżami, il-konsulent qal li l-akkużat kien jaf x'reati kien wettaq u qal li dak li jagħmel kien ħażin iżda għamlu għax kellu delużjoni, jiġifieri kien konvint li ommu u tsitu kienu qed jikkonfoffaw kontrih biex joqtluh. Il-psikjatra spjega li l-marda għadha hemm trattament qed jgħinu iżda post l-akkużat huwa fl-Isptar Monte Carmeli. Xedet ukoll il-psikjatra Marija 10 li eżaminat lil Kevin Mikallef hija qalet li sa Novembru 2019 kien taħt il-kura tagħha u kien ċar li kienet ibati minn psikożi b'sintomi li juru li kien maqtuħ mir-realtà. Xed ukoll Dr. Melkin Vella, consultant neurologist u speċjalista tan-nervituri li spjega li missier uħu l-akkużat kellhom l-istess kondizzjoni u mietu ta' età żgħira. Xed ukoll li tabib Mario Scerri li qal li Mikallef kien sarlu test tad-demm u tal-awrina biex ikun magħruf jekk kienx taħt l-effett ta' xi sustanza qal li mar bit-testijiet l-Ingilterra u ma nstab assolutament xejn fid-demm tiegħu. Intant l-avukat difensur wieġeb għal dak li qalet il-prosekuzzjoni t-tlieta u appella lil ġurati biex iwarbu l-opinjoni li kellhom qabel daħlu fl-awla. Fakkarhom li llum semgħu l-xhieda kollha jgħidu li l-akkużat kien fi stat ta' ġenn. Fuq il-pedana ta' xhieda telet ukoll Karen Camilleri li tiġi oħt l-akkużati qalet li rat bidla meta ġara dan l-inċident u xedet li ma tafux hekk lil Kevin. Qalet ukoll li tmur taraħ kuljum u ħafritlu għal dak li għamel għax fil-kliema il-Huntington ġabitu hekk. Fit-tmiem is-seduta l-prosekuzzjoni spjegat li f'dan il-każ huwa ċar li l-akkużat kellu motiv li forma l-intenzjoni li joqtol lill-ommu u lil tsitu. Temmet tgħid li l-mod ta' kif ta' daqqiet juri l-intenzjoni li kellu.